L-attur ta' fama internazzjonali Johnny Depp rebaħ il-kawża ta' libel li fetaħ kontra l-eks mara tiegħu Amber Heard li fiha talab għal kumpens ta' $50 miljun. Fil-verdett tagħha il-ġurija li kienet magħmula minn 7 membri tat lil Depp $15 miljun f'danni wara li sabet li artiklu li ġie ppubblikat fl-2018 f'The Washington Post kien malafamanti. Il-ġurija sabet ukoll li Heard kienet ġiet malafamata minn dikjarazzjonijiet li saru mill-avukat ta' Depp Adam Waldman li qal lid-Daily Mail li t-talbiet tagħha brabta mal-allegat abbuż kienu ingann. Fid-dawl ta' dan hija ġiet ikkumpensata b'$2 miljun Amerikan. Fil-verdett tagħha il-ġurija sabet li d-dikjarazzjonijiet ta' Heard dwar iż-żwieġ tagħha kienu folots u li waslu għal dak li ddeskrivu bħala implikazzjonijiet malafamanti. L-attur li għandu 58 sena kien akkuża lill-eks mara tiegħu li kitbet fuqu meta qalet li kienet imsawta. Heard ta' 36 sena wieġbet għal dan billi fetħet kawża kontrih u talbet is-somma ta' $100 miljun. Fittra li tella fuq il-mezzi soċjali tiegħu immedjatament wara li ħareġ il-verdett, Johnny Depp stqar li lan ewlieni ta' dan il-każ kien li tinħareġ il-verità għal ukoll li issa qed iħossu fil-paċi għax ħarġet il-verità kollha. Minnaħa tagħha Heard qalet li tinsab diżappuntata għax ir-riżultat tal-verdett finali reġġu l-arloġġ lura għal żmien meta n-nisa kienu umiljati pubblikament talli jitkellmu dwar il-vjolenza domestika. Qalet ukoll li tinsab imdejqa li tilfet din il-kawża iżda fuq kollox hija aktar imdejqa li donna tilfet id-dritt li ħasbet li kellu kull Amerikan li titkellem b'mod ħieles u miftuħ.